Ottubru. Għadni kem qatt ma din l-iskrivanija. Qisu l-bieraħ u mhuwiex. Nixtieq ngħidlek x'għaddejt minnu llum. X'għadda minn għalija, minn għalija. Xtaqt mort dawra bil-karozza għaddija. Sawn, kemm immurru niġi. Sa fejn il-bini imiss is-sema. U l-ajru għandu widna u l-ħajt għandu għajn. Tkun trid tagħmel u tkun trid tkun. Illum xtaqt li l-klieb jieqfu jimbħu u n-nies jieqfu jgħidu u kollox jieqaf ħemda. Xtaqt biskiet u kwiet. Imma l-karozzi tal-pulizija ġew hawn, smajt? Għalija. Għalxejn għedtilhom fejn imorru, għalfejn? Ta' xejn għedtilhom li issa hawn m'hawnx x'jiġu jagħmlu. Ġew il-karozzi tat-tifi tan-nar, ġew il-bdiewa, ġi kulħadd ħajara lili jaraw minni. Ma ċawn xtara u x'tifli. Ħlif il-kliem b'tifsira u oħra li jibqa' jomodu toma ta' dmuħ min jafu. Xtaqt il-ħaqt ktibt fuq bomba u bomba u spirti u spirti. Imma kważi qed kollox qabel fil-linji skuri u bejniethom. Fil-kliem li qed u m'hekk u li kieku nista' nerġa' ngħid u nibqa' ngħid. Imma forsi ebda ħoss mu qawwi daqs daskiet. Daqs iż-żarżira wara t-tifqija, daqs il-vojt meta tiksaħ il-qija. Da' żmien jiftħu l-freżji u l-kriżantemi, taf? U din l-art għada mamda, għada la trid tara, la trid tiftaħ għajnejha. Trid tibqa' tinħasel bil-mamudijiet tad-demm ħelu. L-wart u l-manjoli żomuhom intom, mhux iktar tagħhom Ottubru tiegħi. Tad-drabi li ridt nasal u wasalt, tad-darba li wasluni fejn riduni. Għalquhom fil-kotba l-fjuri ħajsiru rieħa tfuh l-istejjer umdi ta' dil-gżira u min irid jifhem jara li mhux kollox jiġu jmur. Xejn mu l-istess bħal qabel. Xejn mu l-istess u l-prezz jibqa' tiela x'kollox jitla' hawnhekk ma tafx. L-ewwel jitla' imbagħad imut. Għadni kemm qatt ma l-iskrivanija u nixtieq nikteb kemm tmeninijiet kellna għaddew u marru. Nixtieq nikteb li żmien tar u diż-ziffa qed taħini. Imma saru tminja. U għadni ma tħallx id-dar. Tmizzet l-arja u s-sema tfaħħam. L-art tħamret u tħamru l-għajnejn. U int ja pajjiżi li qasadek taf x'kulur taqbad ix-xitt, għoddok inħnaqt. Għoddok infftaqt. Tistenna li jitħammar ukoll wiċ min baqa igeddes u jmesmes u jissaħħam sakemm tnawarlu moħħu u maradlu anki l-mudullun. Int, kuġinuwi, tziti int. Int, ħatni, oħti int. Int, it-tifel bil-qiegħda ħdejja fuq il-bank tal-iskola. Int, is-sieħba li passpart magħha fuq it-suntier tal-knisja, fil-ġonna ta' dari, fuq wara tal-klassi. Tgħid, meta bdejna mpinġu kollox aħmar u blu u ġennibna l-bqija tal-qawsalla. Tgħid, meta se nifmu, qatt nifmu li minn sikket lilek illum kapaċi għada jmekni imqari jekni għafin ċabċablu.
li min beżaq f'wiċċi illum kapaċi għada iżeblaħ lill-ulidek. Kif mandunajniex li waqt li int u jien konna għadna nitlewmu fuq li mul-izbaħ u x-laħmar jew il-blu, kienem minħata fil-bqija tal-kuluri u ħarab bil-kaxxa b'kollox.